Minkejja l-karba ta' Isabel Bonnici, Roberta Bela u d-deputati laburisti votaw kontra inkjesta pubblika li kienet wassal għal verità kollha dwar x'wassal għal mewt ta' Gian Paul Sofia. Il-vot fuq il-mozzjoni tal-oppożizzjoni jittieħed l-erba' filgħaxija fil-Parlament bin-naħa tal-Gvern tivvota kontra. Għal-vot Isabel Bonnici kienet preżenti fil-Parlament iżda ma tħallitx tidħol bir-ritratt ta' bina. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu baqa' jirreżisti inkjesta pubblika bil-qawwa kollha fejn għal darboħra u għanjora talba ta' Isabel Bonnici, tal-ħbib ta' Gian Paul Sofia, tal-Partit Nazzjonalista u tal-eluf li firmaw il-petizzjoni biex bekka Bela spiċċa iżolat għaliex hu biss baqa' jopponi din it-talba. Sal-erba' filgħaxija din il-petizzjoni qabżet 19,500 firma, petizzjoni li bdiet biss ġimgħa ilu. Għal dawn l-aħħar xhur Isabel Bonnici ħadmet qatih wara li kemm il-darba marret quddiem il-Parlament tappella lil membri parlamentari kollha sabiex jivvutaw favur inkjesta pubblika. Min-naħa tagħha Gian Paul irringrazzjat lil dawk in-nies kollha li ffirmaw din il-petizzjoni tant importanti. Il-poplu tkellem, kważi 20,000 ruħ iffirmaw il-petizzjoni li għamilt. Nitlobkom tisimgħu il-poplu u tkunu denji tar-rwol tagħkom li intom fil-Parlament. Dak li tisimgħuna. Bil-Prim Ministru jibqa' waħdu iżolat jinjora t-talba ta' dinlhom dan meta jaf li permezz ta' inkjesta pubblika biss il-qraba jkunu jistgħu jsiru jafu l-verità kollha filwaqt li inkjesta pubblika tħares lejn in-nuqqasijiet amministrattivi u tal-awtoritajiet pubbliċi. Min-naħa l-oħra dak kollu li joħroġ f'inkjesta maġisterjali jinżamm sigriet. Il-Partit Nazzjonalista mill-bidunet imbotta l-kawża ta' Isabel Bonnici u kien propju l-Partit Nazzjonalista li ressaq din il-mozzjoni fil-Parlament dan sabiex joħorġu l-iżbalji kollha li hemm fis-sistema ħalli tkun evitata traċedja oħra bħal din. Apparti l-Partit Nazzjonalista, diversi NGOs akademiċi, opinjonisti, ġurnali kif ukoll personalitajiet varji appoġġjaw lil Isabel Bonnici u tkellmu dwar l-importanza li tinħatar inkjesta pubblika. Fost dawn hemm l-Aditus, l-Anti-Poverty Forum Malta, Friends of the Earth Malta, Integra, il-Jesuit Refugee Services, il-Kopin, Graffiti, Inwami International Malta, l-Oasi, l-Aqda Repubblika, SOS Malta, il-Fondazzjoni Defni Karwana Galizja u l-Aqda Victim Support Malta. Sal-lum stess anke l-Professur Andrew Azzopardi reġa' appella biex issir inkjesta pubblika ħalli l-awtoritajiet iserħu ras in-nies iżda Bela u sħabu baqgħu iwebsu rashom. Intant eżatt qabel il-vot il-KSU organizza viġil bħala turija ta' solidarjetà ma' dan iż-żagħżugħ li spiċċa vittma f'sit ta' kostruzzjoni. Il-Kunsill Studenti Universitarji qal li traċedji ta' Gian Paul Sofia u ta' nies oħra li mietu f'siti ta' kostruzzjoni juru biċ-ċar li hemm nuqqasijiet kbar. L-istudenti li jinġabru barra l-Parlament saħqu li hu essenzjali li dawn in-nuqqasijiet ikunu investigati sabiex ikunu evitati traċedji bħal dawn.